Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li llum żgħażagħ li għadhom jibdew il-ħajja politika u persuni li taw ħajjithom għall-Partit Laburista qed jaħdmu flimkien spalla ma' spalla fl-ideal soċjal-demokratiku. Qatt ma naf li kien hemm sitwazzjoni kemm fil-partit tagħna u naħseb lanqas fil-partit l-ieħor jew l-oħrajn illi fih ingħaqdu flimkien tant persuni għax qed jemmnu fi proġett politiku li tfisser illi aħna qegħdin nemmnu l-koll f'bidla fid-direzzjoni ta' pajjiżna. Qal li l-moviment li qed jibni l-Partit Laburista huwa moviment li jifhem dak li ġara fil-passat, jibni fuq it-tajjeb u jħares lejn il-futur ta' pajjiżna. Taħt it-tmexxija tal-mexxej Laburista Joseph Muscat, il-Partit Laburista bena u kattar dan il-moviment biex iħares l-interessi tas-soċjetà kollha. Anġlu Farrugia qal li d-delegati m'għandhomx jagħtu każ ta' meta ġejja l-elezzjoni iżda meta tiġi il-poplu jrid jagħmel għażla bejn il-fallimenti ta' Lorenz Gonzi jew id-deċiżjoni li jkun naqal fit-tmexxija li jġib l-istabbiltà f'pajjiżna. Id-deputat mexxej Laburista qal li diġà bdew jintużaw strateġiji u attakki personali kemm fuq il-mexxej Laburista kif ukoll fuqu. Huwa kkundanna dawn l-attakki ta' mibeda u qal li personalment jaf x'ifissru. Waqt li jiena kont imsiefer barra minn Malta għal raġunijiet privati ma' binti. Jiena u marti flimkien ma' binti konna għaddejjin dakinhar. Iżda pubblikament ma kien hemm l-ebda ħniena mill Lorenz Gonzi u jiena ngħidulhom għalfejn dil-mibeda. Aħna dal-moviment ma rridux nqasmu mibeda. Anġlu Farrugia qal li statista jaħseb f'ġenerazzjoni u mhux f'elezzjoni. Il-politiku jaħseb fl-elezzjoni. L-istatista jaħseb f'ġenerazzjoni. Aħna qegħdin f'moviment. L-istatista qiegħed magħna. Joseph Muscat.